Ftit momenti wara tmiem il-logħba bejn Inter u Borussia Mönchengladbach li spiċċat fi drata 2-2 u jiddispeċini ngħidilkom illi minix kuntent dan ir-riżultat għal diversi raġunijiet. L-ewwel qabel xejn f'xi stejjer ta' Instagram qed illi din kienet must win għaliex xtaqt immur Madrid b'6 punti li dan issa mhux se jkun il-każ. Iżjed u iżjed meta tqis it-telfa tar-Real illum kontra Shakhtar Donetsk u illi meta rajna dak kollu li ġara matul il-logħba jien nħoss li kellna nirbħuha. Issa konna sventurati, kien hemm xi opportunitajiet li tlifna, imma jien inħoss illum ħriġna tlifna ġiex punti, dik hija l-kelma eżatt l-aħwa issa nqogħdu nduru mal-lewża. L-Inter illum tlifna ġiex punti importanti. Oġobna ħafna Darmian fid-debut tiegħu illum lab logħba tajba ħafna, fil-fatt anke mal-ħbib tiegħi li kont qed nara logħba magħhom l-Inter Club Malta. Kont qed ngħidilhom lillum il-Darmian inti ħvot ta' 7, għamil logħba tajba, en ħafna fil-fażi offensiva. Der li rrit insomma. Il-logħba tista' tgħid li bdiet iddur ukoll fil-versi tajjeb kif daħal Lautaro llum li kellu s-sem biex l-Inter anke bdejna nkunu naqriżijiet perikolużi fuq quddiem. Romelu Lukaku inutli ngħidilkom il-ħanżir reġa' tħanżer għaliex għamil doppjetta ħasra ma servit għal xejn. Plejer li ddiżappuntani ħafna llum, però kien Arturo Vidal. Tur illum ma ġobtnix għax xaqtilna l-darba 2-3 għamilt ħafna fouls inutli. That is not on, Tur, that is not on. Inħoss li iż-żewġ punti li tlifna llum swejtna mill-inqas puntu nofs illum. Minnhom bdejt nagħmel ħafna fouls inutli, l-foul eventwalment ġob il-penalty ta' Dortmund aw tal-Mönchengladbach, skużawni. Insomma, una gara dimentikare nisperaw illi għall-inqas titgħallem minn din il-logħba. Id-difiża li kienet punt li kien qed jinkwitani. Pjuttost ngħidilkom li l-lum għamil żball devraj minnhom mill-tnejn l-oħra. Jiġifieri xorta kont l-opinjoni kieku jiena kont ninżel nilgħab b'4 wara llum li kienu D'Ambrosio, Ranocchia, Devraj u Kolarov. Imma Conte huwa Conte u jidher li sfortunatament kull ma jaf jilgħab huwa 3-5-2. Ma tantx hemm xi tgħid l-aħwa diżappuntat għaliex kont qed nippretendi rebħa. Issa li hemm nibdew naħsbu għall-logħba ta' nhar is-Sibt kontra l-Ġenova u nittamaw li ma jkollniex iżjed. Anzi, l-kelma eżatta hija nittamaw li l-cluster ta' pjano ma jkomplix jiżdied biżjed każijiet ta' Covid għax jidher li ma naqbad. M'hemmx tagħmel, nistennew u nittamaw. Il-logħba li jmiss fil-kampjonat Genova Inter nhar is-Sibt li ġej fis-6. Inkitbu fuq il-medja soċjali kollha tagħna ta' Antonello Sports Blog, kontenut ġurnalistiku fuq Facebook, kontenut ta' dan ix-xorta fuq YouTube. Stejjer li qed jitilgħu b'mod regolari fuq il-paġna tagħna ta' Instagram kif ukoll il-live gaming fuq Twitch bħalissa ddejtna l-sensiela ta' Captain Tsubasa li Benji li mbagħad titla' ukoll film fuq dan l-istazzjon għal daqstant klik fuq l-4 paġni soċjali tagħna. Inkitbu wkoll fuq il-paġni tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing kif ukoll ejabet.com għal l-aqwa kwoti f'Malta u għal min ukoll irid jilgħab magħna blob responsabbli. Velocity Esports Racing nhar it-tnejn se jkollna l-Grand Prix taċ-Ċina tal-kampjon prinċipali li suppost ħanikkummenta ma' Alan Buġejja. Tistgħu segwuna fuq is-siti ta' Velocity wkoll, klik.
kif tlestu minn dan kollu għamlu l-xjaten tridu u nisperaw li nhar is-sibt ikollna mhux bis-Swirja aħjar iżda rebħa. Sew nhar is-sibt u fuq kollox ma' Shakhtar Donetsk. Il-lejl tajjeb ħbieb.